Wara nofsinhar it-tajjeb, illum għandna magħna lil Noel Kalleja u s-sena tiegħu ta' Dulċir. U llum ħan niddiskutu naqa' kif isir il-ħelw sew. Kif aħna Noel? Ok, grazzi. All right, tajjeb ħafna. Allura, kemm ilek taħdem f'dan ix-xogħol u kif bdejt? Meta kont żgħirek, kont għodni skala. All right. U mbagħad malli kbirt għalaqt is-16 waqaft mill-iskola u mort naħdem ma' missieri u bajna naħdmu bejnietna l-aħwax missieri sewwa. All right, sewwa. U għaliex tħobb taħdem fil-pasti tradizzjonali Maltin? Għaliex mhux xi ħaġa oħra pereżempju? Ndrajt minn meta kont żgħiru. So jisu tibgħaddit. Oppajna. Eżatt, all right, fimtek. Nixtieq inkun naf li huwa l-aktar tip li tippreferi tagħmel u għaliex? L-ħfif li nagħmlu bħal daw lottijiet imma fingers. All right. U nagħmel l-iżjed minnhom għax l-ħfif u tirresisti iżjed. U tista' tagħmel iktar u okej. U apparti minn hekk x'tagħmlu iktar imbagħad? Bħala pasti u hekk. Nagħmlu bħal daw il-pasti tat-tamal u tal-intrita, hemm il-frolla jkunu blicing, imżejn blicing. Bħal jam tarts, apple pies. All right. U fiex ħin tiftħu tal-qu mbagħad bħala ħanut? Aħna naħdmu mill-forum biss. Nqummu fl-erba' jisu, l-erba' u nofsa fil-ħodu. Kmieni tibdew kmieni ħafna. U nagħmlu sassija jisu hemm. Eżatt, all right. Mela ma ddumux imbagħad imma. Le ma ndumux wara l-ofsinhar mis-sinar ġew. Eżatt, mela sewwa tagħmlu. U tista' issemmilna naqa' oħra pasti li tagħmlu pereżempju? Bħal daw lottijiet, bħal lottijiet nagħmlu l-fingers u l-qaq ukoll tal-ġunġlin. Mbagħad hemm il-buskuttelli li żjed li jimxu. Sewwa. Hemm il-buskuttini tar-raħal, krustini ta' żbib, dawk ta' bħala affarijiet tal-pakketti. All right, Jisom pasti xotti. Eżatt, all right. U għalik, fl-opinjoni tiegħek x'inhu l-iktar diffiċli biex tagħmel? Għalina xejn mu diffiċli għax da xogħol mhux xi ħaġa. Misprobbli drajtuh. Minn meta kont żgħir tagħmlu, jisek xejn mu tqil għalik. U għal-ħadd naħseb mu tqil da xogħol. All right, istra. U hemm xi pasti li huwa favorit tiegħek li lek tagħmel jiġifieri minn dejjem, forsi? L-apple pies naħseb. All right, u għal xiex? Għax jitoġobni, għajlet jeb. Jiġifieri jogħġbok it-tuffieħ mela misprobbli. Għara mbagħad tuffieħa ma nikolix, għara l-apple pie nikola. All right. Grazzi ħafna, imma ħajkolli niqafaw ħalli mmorru għal-feature. Fost il-ħafna ħlewiet li huma tant magħrufin u mfittxija minna l-poplu Malti, insibu lottini tradizzjonali ta' Malta li huma magħrufin ukoll bħala qottijiet. Għalkemm huma biskuttini Maltin, simili tagħhom insibu f'pajjiżi oħra, bħall-Italja u Spanja. Iżda karatteristiku uniku għall-lottini ta' Malta hija l-forma partikolari tagħhom, il-forma tan-numru 8. Fil-fatt, l-isem tal-lottini huwa mmissel mill-kelma Taljana otto li tfisser 8 u li tirreferi għall-forma tagħhom. L-aġina tal-lottini normalment tikkonsisti minn ingredjenti sempliċi u komuni li jagħmluha eħfef anke għal dawk li forsi tissir mhux il-forta tagħhom sabiex jippruvawhom. Dawn l-ingredienti jinkludu tqiq abjad tal-kulużu, zokkor, butir, bajt u melħ. L-aġina imbagħad tiġi mżewqa bit-toma tan distinti tagħha billi magħha jiżdiedu ż-żerriegħa tal-aniżetta, imsimer tal-qronfol midħun, estratt tal-vanilla, oxra tal-arinġa maħkuka u l-arinġ magħsub. Bla dubju li lottini huma l-ħlewa perfetta għal ġurnata xitwija li bħalissa żgur ma tonqos, għaliex huma infużi b'tomijiet ta' ċitru u ħwawar oħrajn. Nistgħu ngħidu wkoll li jinżlu lek għasel meta takkompanjahom ma' kikra tej jew kafè. U fil-fatt, kieku kellek tistaqsi lil kwalunkwe Malti li ma hu l-aħjar u l-iktar mod tipiku biex tikkonsma lottini, żgur li jgħidlek biex tfettithom daqsxejn ġa xarba sħuna, għaliex huma ħlewwa sempliċi li tista' tqabbilhom ma' diversi affarijiet. Allura żgur mhux forsi li kapaċi jolqtu l-gozzi ta' kulħadd.
nilqawkom lura ma' Noel Kalleja ħankomplu nitkellmu fuq il-ħelu. Mela, Noel, isiru xi ħelu b'forom differenti imma bl-istess tip ta' ġina? Iva, mela, pallottijiet, fingers, dawk l-istess ġina forma differenti tkun. Mbagħad il-pasti daw tat-tama l-intrita tal-jump tarts, kollha l-istess ġina. Okay. Ġina ħelwa l-pasti tkun. Alright, tajjeb. U tista' issemmilna wkoll xi ftit tipi ta' pasti li tagħmlu skont l-istaġun? Għall-Easter nagħmlu l-figolli. Eżatt, it-tradizzjon Malti u dik imbagħad. U għall-Christmas nagħmlu il-min spice u t-torti tal-lews. Alright, sewwa. U bejn wieħed u ieħor tista' tgħidli kemm toħodlok ħin l-ġina tal-ottijiet mill-bidu sal-aħħar? L-ewwel tibda titfala l-ilma, qisu 10 minuti kollox titfal l-ilma, t-sokkor u butir, talli ħidur naqra bil-ħalib kollox, talli ħidur ħajjenħal naqra l-ħalib u t-sokkor, u mbagħad titfa' tqiq. Eżatt, alright. Qisu 10 minuti kollox tkun lesta. Estra, okej, imma mbagħad wara li ssajjar dak kollu, mbagħad biex hekk xi li tagħmlu, mbagħad iddum. Biex tagħmilha kull taħwida u jisek tagħmel sija biex tagħmilha kwarti. U għalik li huma l-aktar ingredjenti komuni li jintużaw mbagħad fl-ġina pereżempju? L-iżjed li nużaw tqiq, zokkor u butir. Dawk l-iżjed li jintużaw għal kollox. Eżatt, sewwa. U għalik għal xiex jogħġbok imma dan it-tip ta' okkupazzjoni ta' dulċieru mbagħad, apparti li hija tal-familja mbagħad hija passjoni għalik jew ġastax tal-familja? Bdejna meta kont żgħir u bqajna għax mhux għax li tidejja u għax. Eżatt, le, ma jiġifieri għax trid tkompli imma jew. Għax iridu nkomplu. Eżatt. U intkom fejn qegħdin jiġifieri bħala furnar? Ġo ħall-qormi jew. Alright, sewwa. U x'ismu? Għax qatt ma smajt bih verita u nixtieq immur hemm kieku. Sani Kalleja Confectionery. Alright, tajjeb ħafna. U inti tħobb tagħmel il-pasti tradizzjonali konna qed nitkellmu fuqhom? Bħal figolli, tieħu għax dawk ma tagħmilhomx ta' kull sena. Eżatt, dawk jiġu ta' darba u jisu meta. Meta tagħmilhom suġġett kuljum, tieħu pjaċiri, se tibda. Eżatt. U għalik, liema pasta l-iktar toġbok li tagħmel? L-apple pie. Eżatt, eħe. U għal xiex tħobb is-sajjara imma hemm xi raġuni? Għax tfuħ, tibda tfuħ ma l-siri lila biss toġobni. Alright, tajjeb ħafna. Grazzi tal-li ntqajt magħna llum Noel u tal-li tajtna ħafna informazzjoni fuq il-pasti tradizzjonali Maltin u grazzi lilkom l-ispettaturi li rajtu dan l-intervju tagħna u narawk fuq episodju ieħor ta' Malti Kulturali.